Il-Malta Twar Museum u mużew il-wafqet il-Fondazzjoni Wirt Artna fl-2004 bl-iskop illi propju fil-qalba tal-Kottonera ġewwa l-Birgu tistabrixxi mużew illi dokumenta ir-rwol ta' Malta fit-tieni gwerra dinjija b'enfasi speċjali dwar il-ħajja ta' kuljum kif kienu għax huwa mis-sirrijietna dak iż-żmien. Dan il-mużew żviluppa matul iż-żmien jinsab ġewwa l-Couvre Porte il-Birgu u huwa affortunat ukoll li jinsab fuq shelter estensif ħafna tal-gwerra illi kien jintuża bejn l-1940 u l-1943. Kien jintuża prinċipalment l-ewwel bħala shelter tal-Pulizija minħabba li hawnhekk kien hawn l-assa tal-Pulizija. Iktar tard imbagħad beda jintuża wkoll minn uffiċjali tal-Protezzjoni Ċivili ta' dak iż-żmien l-ARP ġifieri. U aktar tard imbagħad infetaħ ukoll għall-pubbliku. Huwa shelter kbir ħafna illi kapaċi jasa anke xi 500 ruħ. Ir-raġuni għalfejn kien hawn dan ix-shelter kienet illi propju biswit hawnhekk ġewwa l-fost tal-Birgu kienet tgħix komunità kbira ħafna li kienet tilfed dara u kellhom ukoll ix-shelters tagħhom f'dawn l-inħawi. Fil-fatt fil-fost tal-Birgu qed isib xejna nqas minn 99 daħla ta' shelter. Ġifieri barra dan ix-shelter u mbagħad hemm shelters oħrajn li huma iżgħar, ħafna minnhom huma privati. U dan partikolari kien tħaffer mill-gvern. Il-kollaborazzjoni tagħna mal-Bank of Valletta tmur ħafna snin lura. Bdiet meta l-bank beda jur interess fil-programm edukattiv tagħna, ġifieri dak li aħna seħlu Hands on Heritage illi kien isir u għadu jsir illum wara 16-il sena. Dan huwa programm li jsir fis-sajf. Però minn dakinhar il-kollaborazzjoni tagħna fil-fatt żviluppata l waħda sieħa u l-lum il-Bank of Valletta huwa il-partner ewlieni tal-Fondazzjoni Wirt Artna. U permess tal-għajnuna li għati dan il-bank li hija għajnuna sostanzjali u importanti ħafna, il-Fondazzjoni Wirt Artna tista tkompli l-ħidma tagħha u naturalment iżżid fil-proġetti li qed tagħmel għar-riesq favur il-wirt storiku u l-kulturali ġewwa pajjiżna.